Tkompli għaddejja l-maratona oħloq bissima li din is-sena waslet fil-11 l-edizzjoni tagħha. Tul tmiem il-ġimgħa l-maratona oħloq bissima f'Dar San Giuseppe Santa Venera kienet mimlija spettaklu u divertiment. Iżda fuq kollox, appell għal ġenerożità. Il-flus miġbura minn din maratona se jmorru għal missjonarji li qed iwettqu xogħol fil-Pakistan, il-Peru u l-Filippini. Kif ukoll għad-Dar ta' San Giuseppe illi fija jgħixu 18-il tifel u tifla. Aħna nieħdu ħsieb tfal li ġejjin minn sitwazzjonijiet ta' żvantaġġ soċjali jew għaddejjem minn sitwazzjonijiet fejn ma jistgħux joqogħdu mal-familjari tagħhom. Allura l-iskop tal-fondi li jiġu fil-maraton oħloq bissima huwa biex inkomplu ngħinuhom jintegraw ruħhom mill-ġdid anke fis-soċjetà, anke permezz tal-għajnuna nagħtuhom fl-edukazzjoni, fix-xogħol u l-bżonnijiet ta' kuljum li jkollhom sakemm idumu jgħixu magħna. Din il-maratona żgur li ma tkunx possibbli mingħajr is-semm u s-sostenn ta' numru ta' volontiera. Verament toħloq bissima kemm lil dawn it-tfal li qed niġbru għalihom barra minn xtutna f'postijiet fqar, kif ukoll għal dawn il-Maltin tfal li jinstabu f'din id-dar. Is-sens ta' volontarjat huwa dejjem esperjenza sabiħa li wieħed jagħti mingħajr ma jistenna xejn lura. Din hija fil-fatt l-11 il-maratona li qed nipparteċipa fiha, ġifieri minn dejjem fil-fatt membru mill-Kumitat Organizzattiv ta' din il-maratona. Neħdu ħsieb l-armar tal-bitħa kif qed taraw, fil-fatt hawnhekk l-armar tal-bitħa għandna kollu aħna l-volontiera. Kif ukoll newaħseb il-tim tekniku biex intallaw din il-maratona. Il-maratona ta' 60 siegħa oħloq bissima bdiet nhar il-ġimgħa f'nofsinhar u ser tiġi fit-tmiema il-ħadd f'nofs il-lejl.